Il-ħadd it-tajjeb. Illum 28 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa fil-Jum Dinji tan-Nanniet u l-Anzjani mill-Kappella ta' Sant'Anna fil-Qrendi. Fl-okkażjoni ta' din il-festa, il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu għan-nanniet u l-anzjani ifakkarna li Alla qatt ma jabbanduna lil-uliedu, lanqas fl-età avvanzata u meta l-forzi jiddajfu, meta x-xahar jibjad u l-irwol soċjali ma jibqax dak li jkun. Il-mulej ma jiskarta ebda ġebla, anzi dak l-aktar xjuħ huma l-bażi żgura li l-ġebel il-ġdid jista' jistrieħ fuqhom. Il-quddiesa tal-lum se titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna, jikkonċelebra l-Kappillan tal-Qrendi Don Mario Said. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Mill din il-kappella ħelwa dedikata lil Sant'Anna qrib il-festa tagħha. Insellmilkom mod speċjali nsellem il dawk li qegħdin isegwuna permezz ta' TVM u pjattaformi diġitali oħra. Qrib il-festa ta' Sant'Anna nippruvaw insibu knisja dedikata lil din l-qaddisa. Il-festa ta' Sant'Anna u ta' San Joaquin niċċelebrawha fis-26 ta' Lulju, dan huwa il-ħadd qrib is-26 ta' Lulju. Dik in-nar ukoll hija l-festa ta' Martri, devota ħafna anke f'Malta, Santa Venera, għandna parroċċa dedikata wkoll għal Santa Venera. U qed ngħidlek għax il-kwadru sabiħ ta' din il-kappella jirrappreżenta l-Madonna u l-Bambin u hemm raxieħa qed toffri tuffieħa. Hija in-nanna li l-tifel tat-tifla tagħha qiegħed toffrilu tuffieħa. Warajha hemm żewġ qaddisi ma tanġidru San Ġwan Battista u Santa Venera. X'aktarx kienu il-protetturi tal-benefatturi ta' din il-Knisja. Nafu li mibnija bweda minn ċertu Giovanni Xkembri wara l-assedju l-kbir, il-fatt li l-familja tiegħu baqgħet ħajja u ma ġrala xejn. Imma llum niftakru ħafna fin-nanniet. Nixtieqkom nagħmlu talba speċjali llum għan-nanniet kollha. Rib il-festa ta' Sant'Anna u San Joaquin din il-kappella dedikata propju lin-nanna ta' Ġesu Sant'Anna. Fil-bidu ta' din il-quddies jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna b'mod speċjali ta' kemm il-darba ma pprezzajniex l-erf tan-nanniet tagħna. Għax kif ngħidu biż-żmien tiġi fi kliemhom kultant meta jkun tard wisq. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Teħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwil u paċi fl-art l-nedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, naduġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna.
int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu bil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli nqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktib ta' Slaten. F'dak iż-żmien ġie għand Eliżew, raġel minn Bar Salisa, u ġieb lir-raġel ta' Alla ħobż tal-bikri, 20 ħobża tax-xejn, u żbur mimli qamħ ġdid. Eliżew qallu: Għatihom lin-nies ħajjeklu, imma l-qaddej tiegħu wieġeb: Kif nista' nqassam dawn lil mitruħ? Reġa' qallu Eliżew: Għati lin-nies ħajjeklu, għax dan jgħid il-mulej, mhux biss jieklu imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu, u kien qatt fadal minnhom bħalma qal il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Flimkien, iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti iftaħ idejk u xxebbar kulħadd bil-ġid. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu, lej kull min isejjaħlu fis-sewwa. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta ta' slim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, ma'mudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu.
Il-mulej magħkom. Il-qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn il-għoljiet u qagħad hemm bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib il-għid il-festa tal-Lut. Ġesu rafa' għajnejh lemaħ kotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: imnejn nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom xi jieklu. Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu jiġbu: 200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed jieħu minnhom xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indri Xuxmun Pietru qallu: hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar, imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies. Ġesu qal: qiegħdu n-nies bil-qiegħda. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet rat il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda, hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iġbru l-loqom illi baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawk in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu: dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn il-għoljiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ma nafx jekk tiftakrux li fil-bidu ta' din is-sena kontattilkom li hija sena speċjali dedikata lill-Evanġelista San Mark li huwa l-eqsar Vanġelu u għalhekk b'mod speċjali fil-perjodu tas-sajf se nibdew nisimgħu wkoll siltiet mill-Vanġelu ieħor, mir-raba' Vanġelu, mill-Vanġelu ta' San Ġwan. U nibdew illum propju nitilqu ftit il-Vanġelu ta' San Mark li qed jitħabbar fil-ħdud ta' matul is-sena, din is-sena, u nibdew nisimgħu siltiet sbieħ mill-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 6. Il-kapitlu 6 huwa kapitlu twil se nisimgħu biċċiet minnu pratikament naqrah kollu fil-ġimgħat li ġejjin u jitkellem dwar Ġesu bħala il-ħobs tal-ħajja fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija. Imma dan il-kapitlu jibda b'din ix-xena ta' Ġesu l-ewwel nett li n-nies jafuh bħala bniedem li għandu kelma qawwija u li jġib il-fejqan. U allura ġiġa attirati leħ. U jarhom ġejjin leħ. U tipikament bħalma jagħmlu qed jgħid imma rrid nuħsibhom dawn in-nies. U lil Filippu jgħidlu missa dawn in-nies kollha kif se nitemgħuhom. U Filippu mal-ewwel imur jaħseb dwar soluzzjoni ta' xiri u beħ ta' flus. Għandna bżonn 200 dinar. Id-dinar kien il-paga ta' ġurnata. Mela ħaret ngħidu il-kalkulu ta' Filippu kien 200 jum xogħol biex titma' għalikla waħda di. U Ġesu il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna kellu ġiġa ħsib se jagħmel, imma kienet jipprova jara x'soluzzjoni noffru aħna. Aħna ġeneralment kif ngħidu bl-Ingliż we throw money at a problem. Għandna sfida, nitfgħu kemm jekk ikun hemm. Jew inkella niddejnu biex nipprova nsolvu problema. Ma il-flus importanti tagħmel ħafna affarijiet bihom, imma mhuwiex is-soluzzjoni ta' kollox. Indri Xuxmun Pietru jippreżenta l-Ġesu l-offerta ċkejkna ta' tifel żagħżugħ.
daw iż-5 ħobżiet u żewġ ħutiet li jsiru s-sinjal tal-qawwa ta' Ġesu anke tal-Ewkaristija. U jgħidlu żagħżugħ għandu dan għandu. U Ġesu jilqa' din l-offerta. Nistgħu ngħidu l-offertorju li aħna niċċelebraw fil-Qudiesa għandu wkoll il-bidu tiegħu f'dan il-ġest ta' dan it-tfajjel, ġest sempliċi. Mulej aħna qed nofrulek dak li inti tajtna, mhux hekk ngħidu fl-offertorju mill-ġid li inti tajtna. U inti se tagħmel b'din l-offerta ċkejkna xi ħaġa kbira. U dan is-sinjal San Ġwan ma jsejjaħlux miraklu, il-ġest ta' Ġesu li jitma' 5,000 raġel u dak li jkun hemm magħhom bil-5 ħobżiet tax-xejn u ż-żewġ ħutiet ma jgħidlux miraklu, jgħidlu sinjal, is-sinjal tal-qwa ta' Ġesu, is-sinjal li Ġesu kapaċi b'offerta ċkejkna jagħmel ħwejjeġ kbar. Rajt kumment jiena nipprepara għal dan il-ħsieb u se naqsmu magħkom, qed ngħidlek rajtu għax ma nixtieqx nieħu l-copyright tiegħu għax ma jkunx sew. Mhix idea tiegħi, imma laqtitni ħafna. Dal-awtur li rajt jgħid kos aħna ħafna drabi meta niġu biex nagħmlu deċiżjoni importanti fil-ħajja, nagħmlu ħafna kalkoli. Imma d-dar lesta, imma jiena studjajt biżżejjed, imma jiena preparat għal dan il-pass. Menti Ġesu għandu atteġġjament differenti. Qed jgħidilna offri dak li għandek. Kun konxu li l-offerta tiegħek mhix sinjura, hija fqira. M'għandniex għalfejn niddejqu li qudiemu ngħidlulu l-offerta tiegħi hija fqira, imma jiena se nafdajilek. Se nafdajilek fl-imħabba. Se nafda lill-imħabba. Ġesu huwa liben ta' Alla magħmul bniedem huwa liben tal-imħabba. U allura din l-offerta ta' tfajjel u dan il-ħsieb ta' dal-awtur bravu. Hekk laqtuni anke meta nħarsu lejn il-kwadru titolari ta' din il-kappella. Hija l-ewwel darba li ġej f'din il-kappella nirringrazzja lill-poplu tal-Qrendi li żamma anke lill-kappellani li kienaw li ħadu ħsieba li rrestawrawha biex ikollna patrimonju li jibqa' għall-futur. Imma f'dan il-kwadru hemm mara xwejħa jisimha Anna, n-nanna ta' Ġesu, li l-nepputi tagħha, li t-tifel tat-tifla li inserta kien liben Talla, dettal żgħir, kien inserta liben Talla, qed toffrilu tuffieħa. Offerta ċkejkna. Veru, an apple a day keeps the doctor away, ġi jista' jkun li nettejlu dina biex almenu kun b'saħħtek. Imma ma ninsewx li fl-oriġini kien hemm xi ħadd li joffra tuffieħa lil Adam u Eva u ġabilna ħafna nkwiet dik l-istorja tal-Ġenesi. Almenu din in-nanna qed toffri lit-tuffieħa lil xi ħadd li jista' jirranġa dak li għamilna bl-ewwel offerta ħażina. Offerta ħażina li ġiet mifdija b'offerta tajba. Allura lill-Alla ma niddejqux nofrulu li għandna l-aħwa, anke f'relazzjoni, ejjew nilqgħu l-xulxin kif aħna. U fil-laqgħa tal-imħabba insiru aħjar. In-nanniet tagħna pereżempju l-aħwa qegħdin infakru n-nanniet dil-Qudiesa wkoll. Għandhom ħafna x'joffrulna. L-Papa Franġisku jinsisti, u di ta' kull sena ngħidu għal-Papa jinsisti fuqha ta' kull sena. Jinsisti fuq id-dialogu bejn il-ġenerazzjoni żagħżugħa u l-ġenerazzjoni tan-nanniet li hija ġenerazzjoni ta' esperjenza, ta' tiġrib, ta' umiljazzjoni, ta' erf, ta' suċċess. Għaliex dan id-dialogu jagħtina ħafna erf. Aħna nibdew nisimgħu il-Ġesu jintroduċina għad-diskors qawwi tal-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. Illum nieqfu fuq dan il-mument tal-offertorju. L-offerta ċkejkna anke tagħna il-ħobs u l-inbit se jsiru. Fl-Ewkaristija jsiru il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Qegħdin niċċelebraw illum mhux nagħmlu parodija,
Qegħdin niċċelebraw l-iżjed ħaġa qaddisa li għandna. Aħna li nemmnu. U li neżiġu li dak li jkun jirrispetta dak li qegħdin nagħmlu. Għax l-offerta f'qajra tagħna l-mulej jibdilha fil-ġisem u d-dem ta' ibnu. Min irid jirrispettana, jirrispetta l-Ewkaristija. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Nħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mali wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu rifnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-immiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej għanna n-niet kollha biex inti tberikom ta' kull ma għamlu magħna, tħarisom u lilna tatina l-grazzja nisemgħu il-kelma tagħhom. Nitolbu għall-anzjani kollha, b'mod speċjali dawk li qegħdin f'ambjenti residenzjali u li għandhom qatt għall-imħabba tagħna biex aħna ma ninsewhom qatt. Nitolbu għal kull wieħed waħda minna biex lill-Alla nofrulu dak li aħna. Xkejknin, dwar, twal, osra, 20, extra small, extra large. Min aħna. Nofrulu li aħna. U Alla jagħmel f'qalbna u minna ħwejjeġ kbar. Nitolbu nixtieq nagħmel talba partikolari. Alla rajjes li qed jibżgħu jagħmlu l-pass jew ħanajdu n-namrati għax forsi għax għadu ma rajjes. Jara xi ċirkett għadu jfaddilha biex iġib wieħed iċ-ċurkett bħal jara f'television. Ħallik miċ-ċurkett. Importanti li mħabba li tagħmel il-pass li tirriskja imma bajnek miftuħa mhux bil-bluqa. Min jista' jifhimni. Imma nitolbu biex dak li jkun ma jibżax jagħmel il-pass. Nitolbu. Ejjew nitolbu Alla nirraħal ħelu tal-qrendi antik, raħal antik. Hawnhekk hawn ukoll it-tempji neolitiċi. Hawnhekk minn dejjem kien ċentru ta' kult fil-Gżejjer tagħna. Nitolbu biex il-mulej jibirek lil din il-komunità antika, jħarisha u jqawwija fil-grazzja. Nitolbuk mulej biex waqt li tatina mistrieħ tfakkarna li fl-imħabba ta' bejnietna insibu l-ikbar faraġġ bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa. U bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna u ta' kuljum inħossu fuqna t-tiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk irrodulek ħajru flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewiet, minbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-ħajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fejħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna dina l-kol nitolbu kati l-inna u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Sant'Anna u San Joaquin, ma' Santa Venera u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal nagħtijak il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem muddem għaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem muddem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Nitolbu. Qarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu ta'unna bimħabba bla qis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja l-kappellan tal-Qrendi, grazzi Monsinjur tal-li konċelebrajt, il-min qed juħsib din il-kappella, grazzi Sindku wkoll tal-preżenza ġentili tiegħek u l-poplu kollu tal-Qrendi. Nawgura wkoll lil kull min qed isegwina
il-jum il-mulej tajjeb ejjew bix-xhieda tagħna nuru l-Ġesu kemm aħna grati li baqa' magħna fl-Ewkaristija bil-kelma tiegħu u fil-ħobs ħaj li huwa l-ġisem u d-dem tiegħu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Kappella ta' Sant'Anna fil-Qrendi immexxija mill-Arċisqof Ċikluna fil-jum dinji tan-nanniet u l-anzjani. Din il-kappella nbniet fl-1565 minn ċertu Gianni Xkembri biex iżomm l-weda li kien għamel wara l-invażjoni tat-Torok f'Malta. Il-kappella ġiet irrestawrata darbtejn minn mindu nbniet. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta biex xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Grazzi tal-li kontu magħna dan il-moment ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.